Fl-aħħar jiem Transport Malta ħabbret uffiċjalment il-bidu tal-proċess tal-privatizzazzjoni ta' aktar minn 30 parkeġġ li hawn imxerda madwar Malta u Għawdex. Immedjata kienet ir-reazzjoni negattiva għal din l-aħbar. Fost ir-raġunijiet ewlenin illi nataw kien hemm dik li din id-deċiżjoni tal-Gvern ser twassal għal spiża ġdida. L-istess qalu ħafna minn dawk li dalgħodu tkellmu ma' One News fil-Belt Valletta. Għaxej, għaxej konna nħallsu taxxa oħra. Jena naħseb li ħajolew, għakad nibża li ħajolew. Allura naħseb ħajja jibqaw kif huma. Le. Ġifieri inti tara bħala taxxa ġdida jew tara bħala żvilupp iktar biex ikun iktar professjonali? Nara li ħajolew. Taqbel u ma taqbilxu. Għax naħseb min għandu l-permess diġà. Jekk bidrit jerġa' iġeddidulu. Għax da jħallas il-bolla naħseb jiena u t-taxxa. U anke jekk mhux, jirranġaw il-minem bissew biex jinqalaw dawk u jituħ il-min għandhom ħbib tal-ħbib. Was probabbli tiġi iktar għolja. Was probabbli tiġi iktar għolja. Ġdida. Ċekk iktar manna il-ħin kollu neħdu minn ġewwa. Iktar ħajżidinna. Bla maħħa. Mux bizzejiet għalja l-ħajja, l-parking jonqosna. Ħanajdlek, jek tista' tifranka xi ħaġa fil-ħajja, tifranka. Taxxa ġdejdu ġveru. Ma naqbilx, li jenjata kollox il-privat, no. Ma naqbilx, ne. Taqbel li għandu jsir ġifieri. Nasab l-aħjar li il-Kunsill Lokali flimkien ma laqdiet daw tal-ħwienet u hekk, jiltaqgħu bejniethom u nasab huma l-aħjar li jistgħu jagħtu soluzzjoni x'l-aħjar li jsir. Intant fil-komunità Rabtija nbeda l-ewwel moviment kontra li privatizzar ta' dawn il-parkeġġi. One News tkellem mas-Sindku Sandro Kraus. Il-Kunsill Lokali tar-Rabat flimkien ma' grupp ta' residenti qegħdin noġġezzjonaw għal dal-proċess ta' privatizzazzjoni minħabba il-fatt li ħajkollu impatt negattiv fuq l-aspett finanzjarju għal residenti. Naturalment hawnhekk il-maġġoranza ta' residenti jgħixu f'żona pedonali u fl-aħħar mill-aħħar aħna qed nitolbu lill-Gvern li jieħu din f'konsiderazzjoni, speċjalment minħabba l-fatt li dawn ir-residenti m'għandhom fejn jipparkjaw imkien. Dan il-moviment qed imexxi wkoll petizzjoni online.